L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO l-erba' filgħodu ppubblika l-istatistika tiegħu dwar il-Fond Konsolidat li kienet ġiet posposta l-ġimgħa li għaddiet minħabba li kien se joħroġ fil-jum ta' riflessjoni, eżatt qabel il-poplu vvota fl-akbar proċess demokratiku nazzjonali. L-istatistika turi li d-deficit fuq il-Fond Konsolidat ta' pajjiżna f'April kien ta' inqas minn 66 miljun euro, jiġifieri 196 miljun euro inqas mill-istess xahar tas-sena li għaddiet. Ir-riżultat ta' April kien it-tieni l-aqwa wieħed li ġie rreġistrat, filwaqt li fl-istess perjodu tal-2012 id-deficit kien 4 darbit akbar minn dak osservat minn din is-sena. L-istatistika tikkonferma wkoll li d-dejn nazzjonali ma żdiedx biljun euro f'xahar wieħed, kif allega bla ddoċċ il-kap nazzjonalista Alex Borg fl-aħħar jiem tal-kampanja elettorali. Fil-fatt, propju jumejn qabel il-poplu kellu jivvota, Borg fin-naxxar allega li l-istatistika tal-NSO ma ġietx ippubblikata għax il-gvern rid jaħbix iżieda fid-dejn nazzjonali. Iżda l-gideb ta' Alex Borg ma waqafx hemm, tant li saħansitra ddikjara li bejn Marzu u April biss, il-Gvern kien isellef biljun euro biex jipprova jsostni l-argument tiegħu xejjer printout bi-statistika tal-Bank Ċentrali Ewropew li skontu kienet tikkonferma dak li kien qed jgħid. Fil-verità, dan ma kien minnu xejn. L-istatistika li rrefera liha iżda kienet dwar dejn mhux konsolidat u għalhekk ma kienitx ibbażata fuq id-definizzjoni użata mill-Eurostat. Fatt li anke jidher ċar mit-titlu tal-karti li beda jxejjer imma jidher li lanqas biss raħ. Minn barra iżjed tard, il-Bank Ċentrali Ewropew innifsu ddeskrivjhom bħala overstated, jiġifieri ogħla milli suppost. Dakinhar Net News irrapporta li l-kap tal-Partit Nazzjonalista żvela kif il-Bank Ċentrali Ewropew li m'għandux idejh marbutin minn Robert Abela fl-aħħar sigħat kixef kif is-self tal-Gvern fl-aħħar ta' April laħaq 12 biljun euro u li bejn Marzu u April biss il-Gvern Laburista sellef rekord ta' biljun euro. L-istess argument ġie ripetut minn Newsbook. Minkejja r-reviżjoni tal-Bank Ċentrali Ewropew, la l-midja tal-PN u lanqas il-midja tal-Knisja ma rrapportaw il-korrezzjoni li saret. Bil-pubblikazzjoni tal-isqarrija tal-NSO, issa nfaqat għal kollox il-bużżieqa li nefaħ b'tant ħeġġa Alex Borg u l-midja forċina tiegħu. L-istess midja nazzjonalista wkoll spiċċat irridikolat l-allegazzjoni ta' Alex Borg u f'artiklu ppubblikat l-erba' il-biljun naqsitu bin-nofs. Kieku l-poplu ma rafx dan il-gideb u qerq nazzjonalista, kieku llum seta' għandna xi ħadd li rebaħ il-mandat b'gidba. Gidba li kien jaf li se tinkexef ftit jiem wara l-elezzjoni. Analisti li tkellmu ma' One News saħqu li għal daqstant Alex Borg għandu jirtila l-allegazzjonijiet li għamel fil-konfront tal-NSO u jitlob apoloġija lill-istituzzjoni u l-ħaddiema tagħha għall-attakki li saru fuq il-kredibilità tagħhom. Sa dan it-tant, konferma oħra tas-saħħa tal-finanzi pubbliċi Maltin kienet l-aħbar li Malta se tkun l-uniku pajjiż li laħaq il-miri fiskali tiegħu qabel iż-żmien biex joħroġ mill-proċedura tad-deficit eċċessiv. Dan ġie rrapportat kemm minn Politico kif ukoll mill-Financial Times.